L-aħħar kejl uffiċjali tal-Eurostat dwar il-livell tal-għajxin tal-familji juri tnaqqis sinifikanti fil-faqar u l-esklużjoni soċjali f'pajjiżna. Fil-fatt jirriżulta li r-rata ta' persuni f'esklużjoni materjali u soċjali s-sena l-oħra reġgħet naqset għal 8.5% minn 10% minn sena qabel, tnaqqis ta' madwar 6,000 persuna. Anke dawk f'qagħda severa naqsu minn 5% fl-2024 għal 3.7% fl-2025, l-ekwivalenti ta' madwar 5,000 persuna inqas. L-istatistika turi wkoll titjib fit-dħul tal-familji li fl-2025 laħaq medja ta' 44,216 euro, żieda ta' 4,214 euro fuq is-sena ta' qabel. Dawk f'riskju tal-faqar niżel minn 15.9% għal 14.4% waqt li l-inugwaljanza fit-dħul naqset bi kważi 2% bejn is-sessi. Meta ċifri mqabblin mal-2014, jiġifieri l-ewwel sena sħiħa ta' gvern ġdid Laburista, il-progress u ferm aktar evidenti. Fost l-oħrajn il-Maltin f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali naqsu biżjed minn 11% minn kważi 20% fl-2014 għal 8.5% fl-2025. Minn barra hekk jirriżulta li l-Maltin li fl-2014 kienu f'riskju ta' faqar severu u esklużjoni soċjali total ta' madwar 43,000, is-sena l-oħra naqsu bi kważi 30,000 jew 6.6%. Fl-istess perjodu ta' 11 sena l-att ta' persuni bidħul baxx ħafna naqas drastikament minn 107,000 għal 13,000. Bl-istess mod, dawk f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali naqsu minn 24% għal 17.2%, tnaqqis ta' madwar 32,000 persuna. Jitjibqaw jiġi reġistrat ukoll fl-indikaturi ta' persuni li jbatu minn nuqqas materjali, inkluż dawk li ma joffordjawx spejjeż mhux mistennija mill-inqas btala annwali jew li jkollhom arretrati fuq pagamenti. Minn barra hekk hemm ukoll dawk li skont il-Eurostat għandhom limitazzjonijiet f'ħajjithom li mill-ġdid f'pajjiżna naqsu drastikament mill-2014 u l-2025. Fost l-oħrajn dawn jinkludu familji li ma joffordjawx jieklu laħam jew ħut kull jumej f'ħajjithom li fuq 11-il sena naqsu f'pajjiżna b'madwar 4% u dawk li ma joffordjawx jisaħħnu djarhom fl-istaġuni kesħin b'titjib ta' aktar minn 15%. Waqt li rreaġixxa għal dawn ir-riżultati pożittivi, il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal fi stqarrija li dan kollu huwa attribwit għal tkabbir ekonomiku, żieda fil-pagi u l-akbar investiment soċjali fl-istorja. U sostna li dawn il-miżuri waslu għal titjib fil-kwalità tal-ħajja u aktar opportunitajiet ta' xogħol, inkluż bil-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq lokali. Qal li fi żmien li fih qed jiġu ċelebrati s-70 sena ta' sigurtà soċjali f'pajjiżna tali progress jagħti kuraġġ u ħeġġa biex titkompla l-ħidma.